Il-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti blaġir tagħhom fi Brussell qed joħolqu uġigħ ta' qalb kbira lil Malti li jaħdmu fis-settur tat-turiżmu fosthom il-gwidi li huma l-ewwel nies li jiltaqgħu mal-barranin f'pajjiżna. Għalet dan il-kandidata tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Lorna Vassallo meta kienet qed tindirizza folla numeruża f'Ħalaxa. Qalet li dan l-aġir qed isir mingħajr mal-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti affaċċjaw il-konsegwenzi ta' kliemuhom il-post komdu tagħhom fi Brussell. Vassallo qalet li hemm bosta pajjiżi li għandhom skandli finanzjari dejn pubbliku fenomenali, skandli ta' kwoti tas-sajt, ta' tbabiż ta' meters tal-karozzi jew swat fuq il-poplu mill-forzi tal-ordni, imma sostniet li dawn ma ngħiruhomx. Sostniet li b'kuntrast f'Malta l-viżjoni tal-Oppożizzjoni Maltija mhix ħlief fissazzjoni li tagħmel ħsara lil pajjiżna u li ġġib xi kummissjoni jew delegazzjoni barranija biex tagħmilha xogħla dan anke billi tikdeb u tmur lil hemm il-fatti. Qalet li b'kontrast il-gvern għandu viżjoni mhux biss lokali imma internazzjonali. Qalet li Malta hija l-unika gvern stabbli u ekonomija li qed tirrendi fir-reġjun tal-Mediterran. Pajjiżi oħra għandhom problemi finanzjarji, ta' qatt u ta' stabilità politika. Il-kandidata Vassallo temmettejt li l-gvern huwa soluzzjoni ta' problema reġjonali u internazzjonali. Qalet li mhux biss il-Maltin għandhom bżonn il-prosperità tal-pajjiż iżda reġjun kollu tal-Mediterran. Tennit li gvern Malti jista' jwassal għal rebħiet storiċi mhux biss lokali imma wkoll Mediterrani, Ewropej u internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.